Il-Gvern ovvjament qed jipprova jimmanipola l-imħuħ tal-pubbliku ġenerali b'informazzjoni li mhix veritiera u li ma tappartjenix għad-diskussjonijiet li konna qegħdin nagħmlu. Kienet din id-dikjarazzjoni illi għamel il-President tal-Union tal-Allima Marco Bonnici fid-dawl ta' dak illi ġie iddikjarat mill-Gvern ta' Roberta Bela. Dan hekk kif il-ġimgħa filgħodu segretarju permanenti fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni Joyce Cassar waqt konferenza tal-aħbarijiet xeħtet dubji serji fuq l-integrità tal-edukaturi fl-Emkast. Dan wara li l-Gvern iddeċida li jippubblika dawk illi skont huma it-talbiet li jagħmlu l-MUT għall-letturi. Net News tkellem ma' Marco Bonnici u insista illi it-talbiet illi saru mill-MUT u ippubblikati mill-Gvern saru għal gradi oħra ta' ħaddiema fl-Emkast u mhux għall-letturi u għal daqstant qed jimmanipula lil pubbliku. Fost dawn it-talbiet li l-Gvern qal illi huma tal-Allima iżda mhumiex huma żieda ta' 10 tiem lif u 16-il sigħa ta' ħidma mid-dar. Li mhux qed jispjega l-Gvern u li forsi mhux qed jifhem min qed jagħmel negozjati u dan mhux ftehim li rigwardja l-letturi biss, imma huwa ftehim li rigwardja gradi oħra. U fejn hemm gradi oħra, aħna minna talbiet li huma differenti minn dawk tal-letturi. Iġbir il-Gvern ħallat talbiet li mhumiex tal-letturi mal-letturi. U jitfaħħom li bħalli kieku aħna qegħdin nitolbu xi affarijiet ta' barra minn hawn. Hija xi ħaġa li hija responsabbli. Dan fil-waqt illi semma 400 euro żieda illi skont Marco Bonnici ma semmit imkien. Dak li għadel li joħroġ il-Gvern illum huwa il-bot ħafna minn dak li kienet jiġi negozjat waqt il-negozjat li kellna mal-Gvern. U ħansemmi għalfejn. Il-Gvern semma pereżempju din l-aspett tal-400 euro. L-400 euro m'hemm l-ebda dokumentazzjoni tiegħu, m'hemm l-ebda proposta minn naħa tal-MUT li semmi 400 euro. Aħna nafu x'qegħdin ninnegozjaw u nafu li dana mhux il-fatti, imma l-Gvern ovvjament fi taħammiġna biex jipprova jiderħelu ma' kulħadd u jitfa' dawn il-figuri hekk. Intant il-President tal-MUT jiddikjara illi l-Gvern qed jipprova iħawwat l-imħuħ. Is-sitwazzjoni hija ċara. Il-Gvern ipprova jitfa' talbiet li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-letturi tafagħhom fuq il-letturi biex jipprova jħawwat l-imħuħ biex bħalli kieku aħna nidhru li qegħdin nitolbu affarijiet ta' barra. Xejn Riolo għan Net News.